L-Uffiċċju tat-Turiżmu fin-Nepal irrapporta li tnax-il gwida lokali mietu u oħrajn jinsabu nieqsa wara li valanga silġ niżlet qrib Camp 2 fin-nofsinhar tal-muntanja Everest. Il-vittmi huma kollha gwidi li kienu qegħdin jippreparaw il-ħbula għal dawk li qed jippruvaw jitilgħu sal-ogħla muntanja fid-dinja. Il-post fejn seħħ l-inċident jinsab foli ta' 21,000 pied. Erba' Maltin li qegħdin fuq il-post jinsabu qawwijin u sħaħ. Gregory Attard li diġà laħaq il-quċċata fl-2009 qed jerġa' jipprova jasal sal-quċċata tal-muntanja Everest mir-rotta tat-Tramuntana fit-Tibet, flimkien ma' Ray fil-Fenekadami, Matthew Sherry u Douglas Barbarasant. Mill-1953 aktar minn 4,000 xabbata laħqu l-quċċata filwaqt li mijiet oħra mietu f'attentat. Din is-sena n-Nepal ħabbru diversi miżuri ta' sigurtà li kellhom jittieħdu sabiex titnaqqas il-konġestjoni tax-xabbaturi u jitħaffu l-operazzjonijiet ta' salvataġġ.